Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil iddikjara għal darbtejn illi fil-każ tal-panelli fotovoltaiċi huwa jemmen lil George Policino. F'intervista fuq il-programm Dis-Sed, Busuttil għalek meta mistoqsi dwar l-eks Ministru George Policino. Huwa evidenti li bejn Konrad Mizzi u l-George Policino qiegħed nemmen lil George Policino u mhux lil Konrad Mizzi. Meta mistoqsi jekk bħala kap tal-Oppożizzjoni għamilx investigazzjoni dwar il-każ qabel ħareġ jiddefendi lid-deputat tiegħu, Busuttil qal biss li m'għandux għalfejn ma jemminx lil Policino. Jiena tkellimt ma' George Policino u jiena għandi għalfejn nemmen lil George Policino. Il-kwistjoni kollha ddur ma' kuntratt tal-installazzjoni ta' panelli fotovoltaiċi fuq bini pubbliku u beħ tal-elettriku lill-Gvern. Kuntratt b'valur ta' 35 miljun euro. Biex intrebaħ dan il-kuntratt kien hemm mittra ta' bank mhux iffirmata, dan f'mument li l-bank ma kienx għadu jeżisti. Wara li għamel jiem jipprova jwaħħal fid-Dipartiment tal-Kuntratti u l-Awtorità tar-Riżorsi, Policino kien iffaċċjat b'dokumenti minn dawn l-awtoritajiet illi wrew kif kien il-Ministeru tiegħu li ħaħsib il-kuntratt. Iżda Simon Busuttil iddeċida li jibqa' jinjora dan kollu. Imma x'differenza li għax hemm karta mhix iffirmata inti tgħid illi dak il-Ministru għamilha meta l-Ministru qed jagħmilha ċara illi jiena ma kontx involut fil-karti li ġew preżentati mill-kumpanija.